Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kif Malta tinsab preparata biex il-ħamis tiftaħ il-Kunsill Permanenti tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, fi Vienna, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg li qed jokkupa rwol ta' Chairman in Office spjega ma' One News dwar l-importanza ta' dialogu bejn il-pajjiżi. Dan anke fid-dawl li Malta bħalissa għandha f'idejha l-Presidenza ta' din l-akbar organizzazzjoni fid-dinja tat-tip tagħha. Din l-organizzazzjoni titkellem fuq sigurtà, iżda titkellem fuq sigurtà fis-sens wiesa tagħha. Jiġifieri mhux biss mill-aspett tal-gwerer u konflitti li għaddejn, imma anke dwar is-salba ta' dritt, il-protezzjoni tal-ġurnalisti, demokrazija, segwi l-elezzjonijiet, iżda anke wkoll aspetti oħrajn bħal diskors ta' mibeda fuq reliġjonijiet differenti u il-minoritajiet fil-komunitajiet tagħna. Għal kif hu kruċjali li nżommu dialogu mal-pajjiżi kollha u waħda mir-raġunijiet għaliex Malta kienet isem vijabbli għal pożizzjoni u propju għal relazzjonijiet li għandha ma' pajjiżi oħrajn. Naħseb li waħda mir-raġunijiet għaliex Malta kienet l-unika isem vijabbli propju għaliex Malta għandha relazzjoni tajba ma' kulħadd u għal daqstant serettina wkoll opportunità li forsi nitkellmu iżjed ma' ħafna pajjiżi illi s-soltu ikonna inqas engagement magħhom. Mhijiex xi ħaġa faċli, però nemmen illi din se tkompli tgħeb ir-reputazzjoni ta' pajjiżna lil mhix tutna.